Waqt dibattitu parlamentari dwar l-estimi finanzjari tal-Korporazzjoni Enemalta fis-7 ta' Marzu tal-2007, id-deputat Laburista Joe Mizzi kien staqsa lill-Ministru Austin Gatt, dak iż-żmien responsabbli minn din il-korporazzjoni, jekk iż-żejt kienx qed jinxtara mingħand il-ħbieb tal-ħbieb. Però nistaqsi jiena. Wara tħares lejn il-prezzijiet li xtajtu bjom. Kuntenti li dawk kienu l-oħos prezzijiet fuq is-suq? Jew għal apposta xtajtu għom nanti ħbib taħbib bipprezzola minn tassu. Jew brilkant xtajtu għom. Issa nisperaw li nagħtu spjegazzjoni ħalli nkunu nafu. Fit-tweġiba tiegħu 5 ijiem wara, Austin Gatt kien iddikjara li x-xiri taż-żejt ma kellux jaqsam xejn mal-ħbieb tal-ħbieb u akkuża lil Joe Mizzi motivazzjonijiet ulterjuri. Kien l-Onorevoli Mizzi biex niqpa' fis-suġġett taż-żejt għamel żewġ statements li dispjaċini u miktar naħseb motivati minn beda jaddilu l-informazzjoni mill knowledge vera tas suġġett. Qal illi aħna nixtru żejt minn ħbieb tal-ħbieb u qal li ma misna nisħu bil-prezzijiet li nixtru żejt li jekk aħna anzi għamilha tip ta' domanda retorika. Kuntenti intkom bil-prezz li nixtru żejt? Aħna il-ħbieb tal-ħbieb li hija kavallo di battalja li bija tilfu diversi elezzjonijiet. Il-żejt m'għandux jaqsam xejn. Fl-istess ħin Gatt kien iddefenda lil kumpaniji taż-żejt Tozza, Total u Trafigura li llum jinsabu fil-qalba tal-iskandlu tal-loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. L-aħħar żejt li għandna minn għalija minn Tozza li hija multinazzjonali. Ġieli xtrajna minn Trafigura, ġieli xtrajna minn Total. Daw ma kollha ismijiet illi l-Onorevoli Mizzi naħseb jafhom, però għal xi raġuni rid jimplika affarijiet oħra. Matul il-kampanja elettorali, x-xiri taż-żejt mill-Enemalta spiċċa mhux biss f'nofs kontroversja politika, iżda wkoll f'nofs investigazzjoni kriminali. Sa issa kienu 7 persuni li tresqu l-qorti wara l-investigazzjonijiet tal-Pulizija fosthom l-ex-chairman tal-Enemalta Tancred Tabone, li huwa wkoll il-kuġin tal-Ministru Austin Gatt, u l-konsulent tiegħu Frank Sammut. Kienu pubblikati wkoll dokumenti li jikkonfermaw li kienu għadin jitħallsu commissions waqt li kienu pubblikati wkoll sensiela ta' emails illi fihom anke jissemmew laqat fost oħrajn mal-Ministru Austin Gatt innifsu. Brabta ma' dan l-iskandlu ingħatat proklama lil George Farrugia li f'pajjiżna kien jirrappreżenta lil kumpaniji taż-żejt Tozza, Total u Trafigura. Fil-qorti sar magħruf li Farrugia għadda iktar minn 120,000 euro f'commissions lil Tancred Tabone, fil-waqt li Frank Sammut kien irċieva iktar minn 180,000 euro f'commissions kemm dam konsulent tal-istess Tabone.